Ħaterġa' tiftaħ. Isek it-tom, isek għandek l-ilma quddiemek u ħatimxi l-qudiem. Ħaddem il-hips, imxi l-qudiem u iftaħ iktar l-ispalet. Tajjeb, naqra oħra. Importanti dan l-eżerċizzju li tagħmlu biex nefħu l-ispalel iktar. Issa, naqra oħra. 2, 1. U hija bil-qeda dritt. Ħudu dejna wara. Lura, ibbotta jisek qed tibbotta xi ħaġa warajk. Imma importanti li meta tagħmel l-eżerċizzju ħatiftaħ spaltek ukoll. Tiftaħ spaltek u botta ejdek lura. Il-qudiem u ħatoqgħod tiftaħ lura. Tajjeb. Oqgħod kemm jista' jkun dritt fuq is-siġġu. Żomm dik is-saħħa m'idek. Naqra oħra. 3, 2, 1. Ħallejna dejna dritti, ħadnihom dritti, waħda kontra l-oħra u nżilna. Il-qudiem u l-isfel, il-fuq u l-isfel. Il-fuq u l-isfel. U għadġejnihom naqra. Imma ħudhom kemm jista' jkun dritti. Ħallihom dritti, tajjeb. Proset. Kompli jaħdem magħna. Aħħar ftit. 3, 2, 1. Bdejna lejn in-nofs. Jingħalqu u ħatiftaħ. Ħajingħalqu u tiftaħ. Erġajna l-istess. Nintok il-fuq u l-isfel, l-isfel ġewwa u l-barra. Tajjeb. U issa wara l-lesta minn idejna, ħammorru għal sieqna. L-aħħar ftit, 3, 2, l-aħħar waħda, iftaħ spaltek, intalaq fuq is-siġġu, ħares il-fuq, ħalli jdek jaqgħu. U ħalli jdek jirlassaw lej il-ġemp, ejja dritt, erġa'. Tajjeb, issa, darek fuq is-siġġu, waħda kontra l-oħra. Sieqek, tella sieqek, drittom waħda kontra l-oħra. Għamel sakemm tista' inti, jekk tħossok tagħmel iktar minn dawn, għamel iktar, ma dawn ħadmu quddiem u lura. Issa, naqra oħra l-qudiem u lura, nistgħu nagħmlu wkoll nollu kubtejn l-qudiem u lura. Tajjeb, ħanħadmu l-ħibs ukoll. Minn dawn għamel iktar ukoll. Dejjem għamel kif tqum ħalli tħaddem il-hips. Issa ħaniftħu l-ġemp, ftaħna l-ġemp u l-ġewwa. Il-barra u l-ġewwa. Tista' tħalli sieqek mal-art issa. Imma l-aqwa li qed tiftaħ u tagħlaq sieqek. Tajjeb, u tista' jekk trid tinqala minn fuq is-siġġu. Waqt li żomm idek fuq is-siġġu mill-ġemp. Naqra oħra. Tajjeb. Saqajna fl-imkien, ftaħna kubtejna u għalaqna. Ftaħna u għalaqna. Tajjeb. Mela, ħamilkom naqa' challenge żgħira, ħalli naħadmu saqajna iktar. Ħadna kubtejna issa lej il-ġemp. Żammejna fuq is-siġġu, tellajnihom, ħadnihom lejn naħa l-oħra u niżilnihom. Meta ħattella sieqek żaqqek f'saħħitha, tlajna u dawwarna n-naħa l-oħra, niżilna bil-mod. Erġajna l-aħħar ftit, spelli qed tagħmluhom magħna. Jekk dan huwa diffiċli eżerċizzju, irdu naħdmu iktar. In-naħa l-oħra, niżilna, naqra l-oħra, ejja. L-aħħar waħda, erġajna lejn l-lemin. Tajjeb, huwa lejn in-nofs issa, xejkja sieqek, żaqqek irrilassata. Nispera li għamiltuhom magħna u tħossukom iktar b'saħħitkom, narawkom għall-eżerċizzji li jmiss.